Kull festa pubblika hija sinonima mal-ħin li wieħed iqatta mal-familja u mingħajr ma trid is-sajf Malti ħajrek terħila lejn il-baħar. Din is-senada wkoll li jixtiequ jgawdu l-bajjiet pittoreski Maltin għandhom l-għażla jikru umbrellel mingħand entitajiet privati preżenti fil-bajjiet jew inkella jużaw l-umbrellel privati tagħhom. Dan grazzi għal ftehim milħuq bejn l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, id-Dipartiment tal-Artijiet u l-Operaturi. Din l-inizjattiva tieħdet b'mod partikolari għal bajja tal-Adira sabiex il-pubbliku ma jkunx sforzat iħallas għas-servizz ta' deck chairs u umbrellel. Kull min żar l-Adira fil-festa ta' Santa Marija seta' jara bajnejh kemm dan il-ftehim niżel għasel mal-poplu Malti. Il-kummenti tan-nies infatti xedu dan il-qbil unanimu. Tista' tagħmel ġurnata gawd il-familja mhux tiġi tonfoq mal-inqas. Għandek bl-umbrella u deck chair tonfoq ma' 30 euro billi blikelu hekk. U għandna kif qegħdin palissa din tajjeb hu. Dan nieħu gost, tqajt ma' ħuti, mbagħad tfalta ħuti, nieħdu gost. Kieku ma kienx hawn din il-possibilità li tarmaw it-tienet tagħkom kontu tiġu Tqul li tisib x'imkien fejn tkun tista' tarmaw għax la jkollok it-tfal. Jiena m'għandix tfal żgħar fejn minn ma tfal ta' ħuti kollha bit-tfal żgħar. Sinjur, qed narak li armajtu sew, għandkom anke isak ċina żgħira u hekk xogħolok da? Organizzajna kollox bejnietna. Infatti armajtu intom ara. Wara biss, u d-dim ma tistax tarmaħħom. U dejqitek din. Fimni, għat-tfal tajjeb naħseb, għax ħaddihom ma jkunx jista' jaraħħom biku. Ma tkun tista' tarmaħħom fuq wara biżżejjed u għalina. Naqblu ħafna, għax dak li jkun muqdi u mhux li nħaduqot jiġu ħafna nies ħdejk li importanti. Sinjur, qed tgħid li taqbel ħaffej taqbel daqshekk magħha. Għalhekk il-għalax qabel kun tiġi, s-sidin kienu jitfawk lura, kienu jgħidulek naħħillhom tista' tiġi u għandek fejn toqgħod. Għandek il-libertà tiegħek kollha. Ta' għax aħna ma nistgħux inħallsu kull fejn immorru. Ma jistax ikun speċjalment qed tkunu familja kbira bit-tfal. Dan nirringrazzjawkom ta' dan. U ġejtu naħseb minn kmini dal-għodu biex armajtu sew. Inna minn xi 8 u nofs. Imma almenu werti tu ħafna għax qabel konna ħassu ħafna flus. U bil-flus mhux ħadd tmur kull darba u tgħid tinlimita ruħek. Meta tġi u ssib il-bajja mimlija, kinti ma tkunx taffordja deck chair u umbrella, tista' taqbad iġġib tiegħek tuża kemm trid, tiġi u ssib fejn toqgħod. Biex toqgħod kull darba tikri deck chairs u l-umbrellel ta' kull darba u spiża. Bħal bżewġ titfal. Nippreferi nonfhom xi ħaġa oħra milli. Għadha noħdu pjaċiru. Intu għoġbod dil-biċċa xogħol tal. Ħafna, għax il-bajja tal-Maltin kollha għax le. Għandha tkun hekk. U nirringrazzjaw il-gvern li tagħna din l-opportunità li konna fejn noqogħdu aħna wkoll. Nġibu l-affarijiet tagħna u nkunu komdi. L-inizjattiva biex nofs l-Adira titħalla vojta mill-operaturi privati tieħdet wara petizzjoni illi bdiet tinġabar lejn l-aħħar tas-sajf li għad u li għalija nġabru 3000 firma. Il-proġett fl-Adir huwa wieħed pilota u mistenni jkun estiż għal diversi bajjiet oħra madwar il-pajjiż.